Fl-aħħar 4 snin inħolqu 1000 impjieg ġdid fiż-żona industrijali ta' Ħalfar biss. Dan wara li n-numru ta' fabbriki u negozji baqgħu jinvestu u għalhekk impjegaw aktar ħaddiema fid-dawl tal-klima ekonomika pożittiva li komplet tikber. Ta' dawn id-dettalji l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt żjarat li għamel lil ħaddiema ta' żewġ kumpaniji f'Ħalfar. Il-Prim Ministru tkellem mal-ħaddiema ta' Trelleborg u żjara oħra fil-kumpanija Sterling. Din tal-aħħar ħabbret li se tkun qed tinvesti aktar f'pajjiżna. Fil-fatt se tinvesti 10 miljun euro oħra waqt li se timpjega 40 ħaddiem ieħor. Din il-kumpanija timmanifattura ingredjenti farmaceutiċi li mbagħad jiġu esportati u bdiet topera b'50 impjegat fiż-żona industrijali ta' Ħalfar fl-2013, eżatt fil-bidu ta' tmexxija ta' dan il-gvern. Fid-dawl ta' dawn ir-riżultati pożittivi il-Prim Ministru kellu messaġġ wassal u għamilha ċara li mhux se jħalli l-ħadd u xejn ixekkel investimenti ġodda. Il-Prim Ministru qal li b'mod kontinwu il-kumpaniji qed ikomplu jespandu b'rata maġla. L-istess kif qed jagħmel il-pajjiż li kiseb l-ewwel surplus f'35 sena u li rnexxielu jilħaq il-miri fid-dinja tax-xogħol li suppost kellhom jintlaħqu fl-2020. Joseph Muscat fakkar kif kumpaniji oħra bħal Crane Currency u Playmobil qed jinvestu fil-faċilitajiet tagħhom biex joħolqu iktar xogħol, impjiegi u ġid. Għaldaqstant biex din id-direzzjoni tibqa' ffokata jeħtieġ gvern stabbli, gvern li kapaċi jieħu deċiżjonijiet u li ma jħalli l-ħadd idaħħal instabilità ekonomika. Ma ħanħalli lil ħadd illi iwaqqaf ir-ritmu ekonomiku tal-pajjiż, in-nies qed jinnutaw x'qed jiġri, inneħu d-deċiżjonijiet li għandi nieħu ma ħanħalli l-ħadd idaħħal il-pajjiż f'instabilità jew iwaqqaf ir-ritmu ekonomiku li qegħdin bih.